L-eks Prim Ministru Joseph Muscat qal kif bil-proposta li ħareġ biha l-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg għall-introduzzjoni tal-4-Day Week pajjiżna jkollu bżonn mill-inqas 50,000 ħaddiem barrani ieħor f'sena. Waqt li kienet jiġi intervistat mill-avukata Amanda Spiteri Grek fil-programm X-Ray fuq One, Dr. Muscat spjega li dan iseħħ għax fil-5 ġurnata lil Maltin u Għawċin mhux se jaħdmu, allura jridu jaħdmuha iżjed barranin biex l-ekonomija lokali tibqa' trendi. Kap tal-Oppożizzjoni qal li jrid idaħħal il-4-day week. Dak li jkun ħajaħdem 4 flok il-5 ġurnata, imma l-5 ġurnata l-fabrika mhux ħatagħlaq, il-ħanut mhux ħajagħlaq. Imkien mhux ħajagħlaq, il-tallinja ħad tkompli taħdem. Jekk issir dik, għandna bżonn mill-inqas 50,000 ħaddiem barrani ieħor. Ġifieri ma nistgħux aħna nieħdu biss parti mill-istampa. U sostna li ma jistax ikun li l-oppożizzjoni l-ewwel titkellem kontra l-barranin u li jekk ikunu fil-gvern se jkunu qed ikeċċuhom imbagħad jagħmlu proposta bħal din mingħajr l-ebda bażi. Sa dan it-tant fl-istess argument dwar il-ħaddiema barranin Dr. Muscat tenna li skont weġiba li ngħatat fil-Parlament jirriżulta li fl-aħħar 10 snin il-ħaddiema barranin f'pajjiżna ħallsu 2 biljun euro f'bolla biss. U fl-aħħar mill-aħħar dawn marru għażidiet fil-pensjonijiet tal-Maltin u l-Għawċin stess. Ħaddiema barranin fl-aħħar 10 snin ħalsu 2 biljuni f'bolla, bolla biss. Bolla National Insurance ħalsu 2 billion, ġifiri 2000 miljun. Minna ma ħadu kważi xejn. Ġifiri da ħalsuwa, u ħafna minnhom peress li ma jdumux ħafna Malta, m'għandhomx biżejjed bolla, biex jieħdu il-pensjoni. Dik il-bolla ant minn marret. Marret biex iżidu l-pensjonijiet tal-Maltin. L-eks Prim Ministru għamel referenza wkoll għal kummenti li għadda l-kap tal-PN fl-aħħar ġimgħat u tefa' dubji dwar il-mediċini ġeneriċi f'pajjiżna. Tena li dan ukoll kien kumment mingħajr ħsieb ta' xejn. Id-dikjarazzjoni minn Alex Borg ukoll kienet ġabet il-kundanna ta' bosta, inklużi l-Awtorità Maltija tal-Mediċini u s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika. Id-disappuntani dwar pereżempju dak li qal fuq il-mediċini branded u mediċini ġeneriċi. Dik hija narrattiva li tintuża f'bosta pajjiżi. Tħassib fost in-nies ukoll. Tħasseb lin-nies għal xejn. U ġġib sitwazzjoni hija narrattiva mitmawwa mill-lobby tal-farmaceutika u timmina anka lil pajjiżna tgħidli f'liema sens. Aħna f'pajjiżna kemm niftaħru li għandna u Gonzi stess, Dr. Gonzi kien jiftaħar kemm hawn f'kumpaniji tal-mediċini li tal-kumpanija tal-mediċini jibda bil-farma met illum Teva, Ktabis, asnaf ċisima Teva. Kompli bl-oħrajn, dan kollha ġeneriċi jagħmlu ta'. L-intervista sħiħa tal-programm X-Ray ma' Dr. Joseph Muscat tinsab fuq one.com.mt u l-pjattaforma One.